Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Mary Rose Vella. Ħuti illum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir. San Girgor jibqa' magħruf għar-riforma kbira li huwa wettaq fil-Knisja. Jew għalhekk ukoll nitolbu propju f'dawn iż-żminijiet kemm il-Papa Franġisku permezz partikolarment tas-Sinodu li qiegħed isir fil-Knisja kollha jeħtieġu hekk jirriformaw il-Knisja biex tkun iżjed il-kelma tal-Alla tasal fil-qalb tal-bniedem. Jew hekk nitolbu fuq il-Knisja fuqna l-koll għax aħna parti mill-Knisja biex kulħadd jagħti is-sem tiegħu. Nitolbu biex ikollna fuqna l-Ispirtu Santu ħalli narfu ngħixu tassew b'xhieda li tidher mingħajr ħafna storbju dak li aħna nemmnu fih. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti taħseb fina biħnina bla tarf u taħkem fuqna bimħabba. Għat-talb tal-Papa San Girgor il-Kbir sawwab l-Ispirtu tal-erf fuq dawk li lilhom afdajt it-tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu in-naċ qaddisa tiegħek jisfa' ta' għena għal dejjem lir-rajja tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu il-Korentin, ħuti, minni u minn Apollo, intom titalmu xiġifieri, mhux iktar milli hemm miktub, ħalli ħadd minnkom ma jintefaħ b'wieħed kontra l-ieħor. Int minu li jagħżlek? X'għandek li ma ngħatalekx? U jekk ingħatalek, l-għala tiftaħar bħalli kieku ma ngħatalek xejn. Intom ġa imxebbejn, intom ġa stanejtu, issaltnu mingħajrna, jalla ssaltnu ħansaltnu aħna wkoll magħkom. Jien naħseb li lienna l-Apostli Alla xeħitna għall-aħħar wara kulħadd bħalli kieku telaqna għal-mewt, għassirna spettaklu għad-dinja, għall-anġli u għall-bnedmin. Aħna boloħ minħabba fi Kristu, intom għaklin fi Kristu. Aħna dajfa u intom qawwija, intom nies tal-ġieħ, aħna bla ġieħ. Sa issa stess aħna bil-ġuħ u bil-għaġ, bil-kemm imlibsa, imsawta u bla dar, ninkeddu u naħdmu bidejna stess, iżebilħuna u imbirku, jaħkruna u nistabru, jgħidu fuqna u inwieġbu bil-ħlewwa, sirna kisna l-knis tad-dinja, ir-rimi ta' kulħadd sal-lum. Minix nikteb dan biex inħamrilkom wiċċkom, imma biex inwiddibkom għal uliedi eżies, għax jekk għandkom bl-eluf għalliema fi Kristu m'għandkomx ħafna missirijiet, għax jiena hu li bl-Evanġelju nissiltilkom fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej Salm responsorjali ngħidu flimkien: krip il-mulej len kull min isejjaħlu, krip il-mulej len kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha twajjef dak kollu li jagħmel,
krib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa, krib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Jaktalhom xewqthom il dawk li jibżgħu minnhom, jisma' l-għajta tagħhom u jsalvahom. Iħares il-mulej lil ħbiebu kollha, imma l-ħżiena jekk ridhom. Krib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Tifħir il-mulej ixandar fommi u jbierek kulħadd l-isem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Krib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena hu it-trek, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li darba s-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-disċipli tiegħu bdew jaqtgħu iż-żbul ifarkuh bidejhom u jikluh. Xi wħud mill-Fariżej qalulhom: dan kif qegħdin tagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt? Qabeż Ġesu u weġibhom: anqas dan ma qrajtu x'għamel David meta ħadu l-ġuħ huwa u dawk li kienu miegħu? Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u ħal ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej u kiel minnu hu u tal il dawk li kienu miegħu, u ma nadana kollu ħadd ma kien jista' jiekol minnu li fil-qassis biss. U qalilhom: bin il-bniedem u wasit is-sibt ukoll. Il-kelma tal-mulej. Ir-risposta tagħna llum għall-qari hija proprju qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Ħadd tkun din is-sentenza li tmexxi l-ġurnata tagħna llum. Nemmnu tassew li l-mulej huwa qrib tagħna. Anke jekk kif smajna fl-ittra tal-Apostlu Pawlu lil Korintejn, ħafna drabi in-nisrani huwa imżeblaħ. Ħafna drabi meta jarawk, mod speċjali llum dik li nsejħula il-pressjoni tas-soċjetà kemm qiegħda taħkem fuq iż-żgħażagħ tagħna, anke fuq it-tfal tagħna. Jew qed tidħol dik il-mentalità għax illum kulħadd jagħmel hekk. Jew nitolbu tassew li jinħossu li l-mulej huwa qrib tagħna, huwa dejjem lest li jenna. Huwa dejjem lest li jimlina bil-kelma tiegħu, jagħtina id-dawl fil-mixja tagħna, fil-mixja tagħna spiritwali. Għaliex hawnhekk l-iżball li kellhom il-Fariżej meta jikkritikaw lil Ġesu għax id-disċiepli għataw ftit żbul u keluh. Għax ħafna drabi jiena nista' naqaf dan l-iżball fejn jiena ngħix il-fidi tiegħi bħala xi ħaġa mimlija obbligi. Aħna nafu li barra l-kmandamenti, il-lowt biex ta' parsi jfissru l-kmandamenti għamlu il-fuq minn 65 regola, preċett, tradizzjoni biex iħarsuha. Hekk pereżempju waħda minnhom kienet propju l-Vanġelu tal-lum: ma tistax fil-jum tas-sibt tmur tiekol u taqta mill-għelieq, imma trid tiekol biss dak li għandek id-dar. Ma tistax timxi ċertu numru ta' passi u ħafna liġijiet. Imma l-ispirtu tal-fidi tagħna ma nkejluhx mill-liġi.
imma mill-ispirtu tal-liġi li hija l-imħabba. Alla huwa dak li jurini mħabbtu u jiena mwieġeb fil-fraġilità tiegħi bl-imħabba tiegħi lejh. Ejjew nitolbu fuqna iżjed l-Ispirtu Qaddis ta' Alla għax hu l-Ispirtu Santu li jgħinna biex ngħixu dan. Inresqu quddiem Alla it-talbiet tagħna ċerti li Alla jagħtina anke dak li aħna m'għandniex ħila nitolbu għax hu dejjem qrib tagħna. Ngħidu flimkien fik mulej inqiegħdu it-tama tagħna. Fik mulej għall-Knisja sabiex fil-għażliet pastorali li tagħmel turi l-interess tagħha huwa biss fil-ġid tal-bniedem nitolbu. Propju l-lejla l-isqof Buġġejja, l-isqof ta' Tripoli, sejjer jiġi jagħmel qudiesa ta' ringrazzjament f'dan is-santwarju fegħluq is-7 anniversarju mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu li saret f'dan is-santwarju propju għada l-4 ta' Settembru jaħbad l-anniversarju. Kif tafu anke bħalissa ġewwa Libja hemm ukoll il-ġlied u l-inkwiet mill-ġdid, għalhekk ejjew nitolbu għalih kemm laħaq ġie għax kif telaq mill-airport beda il-ġlied propju fiż-żona fejn jinsab l-isqof. Għalhekk nitolbu għalih u għall-poplu tal-Libja biex ikun hemm ftehim mhux biss fil-Libja imma fl-Ukranja tant pajjiżi oħra li fihom hemm il-gwerer biex il-mexxejja jarfu jaħdmu tassew għal paċi u għal ġid tal-umanità nitolbu. Għalina l-koll sabiex narfu niftħu qalbna għal Kristu, nilqgħu il-kelma u nħalluha li tkun id-dawl għall-għażliet li nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej tkompli tbirek bl-interċessjoni ta' Omna Marija il-familji tagħna. Għamel li dawn il-familji ikunu tassew għalqa għammiela fejn jikbru qatt sabiħ ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, għal dawk kollha li jduru bihom. Għamel li huma wkoll iħossu li inti qrib tagħhom u qiegħed hemm biex tfarraġhom, tgħinhom u tagħtihom il-kuraġġ fil-mixja tagħhom fuq din l-art sa ma jaslu fil-glorja tas-sema. Nitolbu. U Alla li ħlaqt kollox għal ferħ tal-bniedem iqaf mal-poplu tiegħek miġbur fl-istennija tal-mejda tas-sema, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Feliz
voluti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna winġeddu it-tifkira tal-Papa San Gregor il-Kbir se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel li din l-offerta tkun taġita għalina bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom nerfu lubna il-fuq nizzuħajr il-mulej għallatana. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus jedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Gregor il-Kbir, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċt ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-olej ta' smewijiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien għall-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħarjex lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dunubiet ta' Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dunubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu waħda, ħaruf li tkun fejn. If you are
jew fiskiet namlu ringrazzjament tagħna ta' wara tqarbejn. Huwa mument importanti fejn aħna nintebħu kull wieħed minna personalment li l-mulej mhux biss qiegħed qrib tagħna, iżda jingħaqad magħna biex jurina xi tfisser l-imħabba. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobb sħaj tagħna, hekk ukoll tagħmilna bi Kristu li mgħallem tagħna ħalli t-tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir nitalmu il-verità tiegħek u nuruha fl-emejjel ta' mħabba tagħna bi Kristu Sjedna. Idu flimkien tliet avamarijiet jew nofruhom illum għall-Isqof Buġġejja biex jaqdi l-missjoni tiegħu fit-Tripoli skont ir-rieda ta' Alla. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna